F'dar li tilqat minn subien uħud minnhom anki b'inġieba li jkun jeħtieġ tiġi rranġata ferm, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali introduċa setta standards għat-tfal li jgħixu f'ħarsien alternattiv barra mid-djar tal-familji bijoloġiċi tagħhom. Dawn is-setta standards se jirregolaw servizzi residenzjali għal madwar 450 tifel u tifla li jinsabu f'ħarsien alternattiv. Il-Ministru Michael Falzon saħaq li permezz ta' dawn l-standards li inkludu verżjoni apposta tfal, kull tifel u tifla li jinsabu f'ħarsien alternattiv bħal istituti se jkunu jafu x'inhuma drittijiet tagħhom filwaqt li jkunu informati dwar kif qed jittieħdu d-deċiżjonijiet li se jaffettwaw ħajjithom. Fost l-oħrajn issemma kif it-tfal jingħataw l-għajnuna biex iżommu kuntatt mal-ġenituri naturali tagħhom filwaqt li jikbru b'saħħithom f'ambjent edukattiv. Il-Ministru rikonoxxa s-sem importanti li jagħtu dawk li jaħdmu f'dawn ir-residenzi li jilqgħu it-tfal u jagħtuhom l-attenzjoni u l-istabilità tant meħtieġa f'ħajjed dawn it-tfal. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal jinsab kuntent bil-livell moti f'dawn ir-residenzi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Standards ta' Ħarsien Soċjali Matthew Vella qal li t-tfal kienu mismuwa u kienu fost dawk konsultati dwar dawn l-standards. Wieħed mill-iktar standards li anka it-tfal semmew huwa li jkollhom aktar spazju li d-deċiżjonijiet kollha li jittieħdu ikunu qegħdin jiġu involuti fihom. Biex bekk verament isemmu x'jixtiequ, verament isemmu huma x'qed jaspiraw fejn jixtiequ jilħqu. Intant il-kap ta' din id-dar li tinsab f'Witilajn saħaq li meta tfal jiġu għandhom issir analiżi tal-inklinazzjonijiet tagħhom u l-istejjer li qed joħorġu minn din id-dar huma ta' suċċess. Meta jiġu għaw ma jkunux jafu jikdbu jaqraw imma għandi min ġab advanced fil-welding, ġifiri mill-Motherwell Bridge per eżempju, għanna min mar l-MCAST u ġab diploma fil-business u anka għamel evening course fuq nutrition, għanna min ġab low levels u għol ġifiri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.